Il-Bank of Valletta iddikjara li qabel it-taxxa ta' 54 miljun euro fl-ewwel nofs tas-sena. F'konferenza tal-aħbarijiet il-bank innota li f'dan il-perjodu id-depożiti tal-klijenti żdiedu b'223 miljun euro u issa laħqu l-10.6 biljun euro. Ir-riżultati finanzjarji tal-bank juri wkoll li dħul baqa' fl-istess livell tas-sena l-oħra, waqt li l-ispejjeż żdiedu b'81 miljun jew 27%. Il-bank kif għadna qiegħed għaddej minn perjodu ta' transformation program li hemmhekk jinkludi li noħorġu minn ċerti businesses li huma high risk, kif ukoll noħorġu minn ċerta relazzjonijiet u ċerti klijenti li huma high risk. Issa meta inti toħroġ minn ċerta businesses u minn ċerti klijenti, id-dħul ħajonqoslok ovvjament għax il-business ħajġkien. Però id-dħul aħna żammejnieh fl-istess livell tas-sena l-oħra, 127 miljun euro f'6 xhur. Jiġifieri dak il-dħul li aħna tlifna minħabba de-risking gwadanjani minn sorsi oħra. B'reazzjoni għad deċiżjoni tal-Aġenzija tal-Kreditu Standard & Poor's li baxxiet il-klassifikazzjoni tal-bank għal BBB- bi prospetti stabbli huwa qal li dan kien mistenni. Dina kienet biex ngħidlek mistennija għal raġuni li s-sena l-oħra il-Standard & Poor's kien poġġa l-bank on negative watch, ġifieri bil-probabilità kbira li niġu downgraded u fil-faġġejna downgraded. It-tajjeb huwa illi raġunijiet li ta' Standard & Poor's għaliex id-downgrade għana aħna diġà qegħdin nindirizzawhom u diġà qed nieħdu l-miżuri biex is-sitwazzjoni insaħħuha u ntejbuha. Dwar id-deċiżjoni tal-bank li ma jqassamx dividend lill-azzjonisti tiegħu, is-Sur Mallija qal li l-bank għażel li jkompli jsaħħaħ il-kapital tiegħu. Il-bank huwa dak li jgħidu systemically important institution, jiġifieri jaffettwa l-istabilità finanzjarja tal-pajjiż. U allura huwa mistenni mir-regolatur li jkollu kapital ogħla minn banek li mhumiex systemically important. Issa waħda mill-miżuri li jista' jieħu l-bank biex isaħħaħ l-istabilità tiegħu huwa billi jżid il-kapital. U waħda mill-miżuri li jista' jieħu biex iżid il-kapital huwa li l-profitti flok iqassamhom bħala dividend iżommhom jerġa' jinvestihom fil-business. U hekk iddeċida l-bord. Dwar il-kwistjoni tal-Corresponding Bank, iċ-chairman tal-bank Deo Sherry ħabbar li Raiffeisen Bank International fetaħ kontijiet f'dollari Amerikani għal BOV. Is-Sur Sherry sostna li l-programm ta' trasformazzjoni se jirriżulta f'bank aktar b'saħħtu li se jżomm l-irwol ewlieni tiegħu fil-ġejjin tal-ekonomija fil-waqt li jipprovi tmexxija u sostenibbli lill-azzjonisti tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.